Fit-triq it-Tamar fl-Asri Għawdex beda jingħata l-asfalt. Fi żjara li għamel fuq il-land tax-xogħol il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li bdew ix-xogħlijiet fi triq imsemmija u f'parti minn triq il-Fanal b'investiment ta' 170,000 euro. Il-Ministru qal li l-asfaltar mill-ġdid ta' dawn it-toroq huma parti minn pjan biex iċ-ċittadini kollha u dawk li jżuru l-gżira igawdu minn infrastruttura tat-toroq adegwata u sigura. Triq li sservi għal ħafna bdiewa għal ħafna residenti kif ukoll għal dawk kollha li jżuru dawn l-akwati tant sbieħ. U propju din hija parti mill-istrateġija u mill-aġenda tal-Ministeru għal Għawdex li qegħdin nafsu biex ngħidu hekk sabiex inkomplu u neħilsu u nagħlqu fil-ħin fl-aħħar mill-aħħar numru ta' toroq u numru ta' proġetti sabiex inkunu qegħdin insaħħu b'mod tanġibbli l-infrastruttura li għandna ġewwa Għawdex. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Asri Daniel Attard irrikonoxxa l-prijorità li qed jagħti l-Gvern lit-toroq kollha f'Għawdex. Minn hawnhekk nirringrazzja l-Ministeru, speċjalment il-Clint Camilleri li hu kommess li jkompli isaħħaħ din il-kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali sabiex isiru dawn il-proġetti wis bżonn jużi għal-residenti tagħna. Barra mit-toroq imsemmija il-Ministeru għal Għawdex iffinanzja wkoll triq Dun Giuseppe Kassar, triq San Publiu u triq id-Dera kollha fl-Asri. Triq Witil Asri u triq il-Ġonna kienu wkoll parzjalment iffinanzjati mill-Ministeru għal Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri temm jgħid li dawn ix-xogħlijiet li qed isiru fuq it-toroq juru li dan il-Gvern qiegħed verament jagħti lil Għawdex dak li jixraqlu. Bilana ħari jkun li l-istat ta' toroq ikun f'livell għoli bħal ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.